L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Stqarrija tal-Eurostat tikkonferma li fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet pajjiżna kellu l-akbar rat ta' tkabbir ekonomiku u l-aħjar żieda fl-impjiegi madwar l-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif kienet osservata żieda ta' 4.3% fil-ġid nazzjonali ta' Malta, mentri l-impjiegi għolew b'5.7%. B'kuntrast madwar l-Unjoni Ewropea kien hemm żieda ta' 0.1% biss fil-ġid nazzjonali u l-impjiegi żdiedu b'1%. Fil-fatt f'disa pajjiżi fl-Unjoni Ewropea, il-ġid nazzjonali naqas fir-raba' kwart tas-sena. L-ar sitwazzjoni kienet dik fl-Irlanda fejn kien hemm tnaqqis ta' 9.1%, imma aktar inkwetanti minn hekk hu l-fatt li fit-tnejn mill-5 l-akbar ekonomiji fiż-żona euro, jiġifieri l-Ġermanja u l-Olanda, kien hemm tnaqqis fil-ġid nazzjonali. Dan ma kienx l-uniku kwart li fih kien hemm problemi ekonomiċi madwar l-Unjoni. Fil-fatt fir-Repubblika Ċeka, l-Estonja, il-Lussemburgu u l-Finlandja, il-ġid nazzjonali naqas f'kull kwart tal-2023. Fil-Ġermanja, l-Ungerija, l-Olanda, l-Iżvezja u l-Irlanda kien hemm tnaqqis fit-3 minn 4 kwarti tas-sena, fil-Latvja u l-Polonja kien hemm tnaqqis f'żewġ kwarti, waqt li fil-Litwanja tnaqqis kien fi kwart wieħed. Ta' min ifakkar li pajjiż li jkollu tnaqqis f'żewġ kwarti konsekuttivi u meqjus li jkun daħal f'riċessjoni. B'din id-definizzjoni bħalissa 4 pajjiżi Ewropej huma f'riċessjoni, jiġifieri l-Estonja, l-Irlanda, il-Finlandja u l-Iżvezja. Il-Latvja, l-Olanda u l-Awstrija għadhom ħerġin minn waħda fil-waqt li l-ekonomija Ġermaniża ilha ma tikber mill-ewwel kwart tas-sena lil hawn. B'kuntrast l-ekonomija Maltija għaddejja b'ritmu qawwi tant li f'kull kwart ir-rata tagħna kienet l-akbar waħda mill-pajjiżi kollha. L-aħjar riżultat kien miksub fit-tielet kwart tas-sena meta pajjiżna kellu rata ta' tkabbir ta' 7%. Dan kien jirrifletti l-espansjoni qawwija tat-turiżmu fix-xhur tas-sajf fejn intlaħaq rekord ġdid fost dawk li żaru lil pajjiżna. L-ekonomija Maltija mistennija tkompli tikber din is-sena hekk kif il-Kummissjoni Ewropea u istituzzjonijiet internazzjonali oħrajn qegħdin ibassru li se terġa' tkun l-aktar waħda dinamika fl-Ewropa kollha kemm hi. Brabta ma' din l-istatistika tal-Eurostat il-Prim Ministru Robert Abela wkoll irreaġixxa fuq il-meġġi soċjali u sostna kif il-politika ekonomika progressiva ta' dan il-Gvern il-aqwa garanzija għal prosperità kontinwa.